Il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Ġwan. Ġesu ittradut u arrestat. Kif qal dan, Ġesu ħareġ mad-dixxipli tiegħu u qasam an-naħa l-oħra tal-wied ta' Kedron. Hemmhekk kien hemm ġnien u daħal fih mad-dixxipli tiegħu. Ġuda dak li tradih kien jafu l-post għax Ġesu kien sikwiet jinġabar hemm mad-dixxipli tiegħu. Ġuda ħaġema soldati u xi jases mingħand il-qassisin il-kbar u l-Fariżej u mar bihom hemmhekk bil-fanali, torċi u armi. Ġesu li kien jaf kull ma kien ġej fuqu mar fuqhom u qalilhom: lil min qegħdin tfittxu? Huma weġbuh: lil Ġesu ta' Nażaret. U hu qalilhom: jiena hu. Ġuda dak li tradih kien hemm magħhom huwa wkoll. Kif Ġesu qallhom jiena hu, huma resqu lura u waqgħu mal-art. Lil min qegħdin tfittxu? reġa' staqsihom. U huma qalulu: lil Ġesu ta' Nażaret. Ġesu weġibhom: għedtilkom li jiena hu, jekk qegħdin tfittxu lili ħallu lil dawn imorru. Dan sar biex iseħħ dak li Ġesu kien qal: minn dawk li tajtni anqas wieħed biss ma tlift. Xmon Petru kellu sejf, siltu u darab lil qaddej tal-qassis il-kbir u qatalu barra widintu l-leminija. Dan il-qaddej kien jismu Malku, imma Ġesu qal lil Petru: erġa' daħħal is-sejf fl-għand tiegħu, forsi l-kalċ li tani missieri ma nixorbux. Ġesu quddiem il-qassis il-kbir. Imbagħad is-suldati u l-kaptan tagħhom flimkien mal-għases tal-lut qabdu lil Ġesu u rabtuh. L-ewwel ħaduh għand Anna billi dan kien imissier il-mara ta' Kajfa, il-qassis il-kbir f'dik is-sena. Kajfa kien dak li ta' parir lil-Lut li jkun jaqbel li bniedem wieħed imut għall-poplu. Petru jiġħad lil Ġesu. Xmon Petru u dixxiplu ieħor marru wara Ġesu. Dan id-dixxiplu kien midħla tal-qassis il-kbir u għalhekk daħal fil-bidħa tal-qassis il-kbir flimkien ma' Ġesu. Imma Petru baqa' barra ħdejn il-bieb. Imbagħad id-dixxiplu l-ieħor li kien midħla tal-qassis il-kbir ħareġ ikellem lill-purtinara u daħħal lil Petru ġewwa. Il-qaddejja li kienet mal-bieb qalet lil Petru: int m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli ta' dan ir-raġel? U weġiba: le minix. Il-qaddejja u l-għases kienu kebsu n-nar mill-faħam għax kien il-bard u qagħdu hemm mas-sħana u Petru wkoll għad magħhom għas-sħana. Il-qassis il-kbir jistaqsi lil Ġesu. Il-qassis il-kbir staqsa lil Ġesu fuq id-dixxipli u t-talim tiegħu. Ġesu wieġbu: jien tħaddit fil-beraħ quddiem kulħadd. Għallim dejjem fis-sinagoga u fit-tempju fejn jinġabru l-lut kollha u bil-moħħbi met xejn għalfejn qiegħed tistaqsi lili, staqsi lil dawk li semgħuni x'għedtilhom. Huma jafu x'għedt. Kif qal hekk, wieħed mill-għases li kien ħdejh ta' daqqa ta' ħarta lil Ġesu u qallu: hekk twieġbu lill-qassis il-kbir? Ġesu qallu: jekk jiena qed xi ħaġa mhix sewwa urini fejn. Imma jekk qed tissewwa għaliex terfa' idek fuqi. Imbagħad Anna bagħat lil Ġesu marbut għand Kajfa, il-qassis il-kbir. Petru jerġa' jiġħad lil Ġesu. Xmon Petru mela kien qiegħed hemm mas-sħana u qalulu: int m'intix ukoll wieħed mid-dixxipli tiegħu? Imma hu ċaħad u qal: le minix. Wieħed mill-qaddejja tal-qassis il-kbir li kien jiġi minn dak ir-raġel li Petru kien qatalu widintu qal: mela jiena ma rajtekx miegħu fil-ġnien? Petru ċaħad għal darb'oħra u minnu fih idda s-serduk. Ġesu quddiem Pilatu. Imbagħad ħadu lil Ġesu mingħand Kajfa għall-pretorju. Kien filgħodu kmieni. Huma ma daħlux fil-pretorju għax ma ridux jitniġsu biex ikunu jistgħu jagħmlu l-ikla tal-għajt. Pilatu ħareġ barra ħdejhom u qalilhom: x'akkuża għandkom kontra dan ir-raġel? U huma weġbuh: li kieku dan ma kienx raġel ħażin aħna ma konniex nagħtuh f'idejk. Pilatu qalilhom: ħuduh intom u ġġudikawh intom skont il-liġi tagħkom. Imma l-Lut qalulu:
aħna m'għandna seta' noqtlu lil ħadd. Dan ġara biex iseħħ dak li Ġesù kien qal meta fisser kif kellu jmut. Pilatu reġa' daħal fil-pretorju sejjaħ lil Ġesù qallu: Inti s-sultan tal-Lut? Ġesù wieġeb: Dan qiegħed tgħidu int minn moħħok jew kienu oħrajn li qalulek dan fuqi? Pilatu wieġeb: Mela jiena ludi? Kien il-poplu tiegħek u l-qassisin il-kbar li tawk f'idejja, x'għamilt? Ġesù wieġeb: Is-saltna tiegħi mhijiex ta' din id-dinja. Li kieku saltnati kienet ta' din id-dinja, l-għases tiegħi kienu jiġġieldu biex ma ningħatax f'idejn il-Lut, imma ta' bilħaq saltnati mhijiex ta' hawn. Pilatu qallu: Mela int sultan? U Ġesù wieġeb: Inti qiegħed tgħidu, jien sultan, jien għalhekk twilidt u għalhekk ġejt fid-dinja biex nixhed għall-verità, u kull min iħobb il-verità jisma' leħni. Pilatu qallu: U l-verità x'inhi? Ġesù ikkundannat għal mewt. Kif qal dan, reġa' ħareġ quddiem il-Lut u qalilhom: Jien ma nsib ebda ħtija fih. Issa intom għandkom id-drawwa li neħilsilkom wieħed fil-għajt. Tridux neħilsilkom lis-sultan tal-Lut. Hawn huma mill-ġdid bdew jgħidu u jgħidu mhux lil dan imma lil Barabba. Dan Barabba kien brigant. Imbagħad Pilatu ordna li jieħdu lil Ġesù u jagħtuh is-swat. Is-soldati niżġu kuruna tax-xewk u qedwielu fuq rasu u libsuh mantar aħmar skur u bdew ġejjin qudiemu u jgħidulu: Islim għalik ja sultan tal-Lut, u bdew jagħtuh bil-ħarta. Għal darb'oħra Pilatu ħareġ barra jgħidilhom: Araw, se nġibulkom qudiemkom hawn barra biex tkunu tafu li jien ma nsib ebda ħtija fih. U Ġesù ħareġ hemm barra liebes il-kuruna tax-xewk u l-mantar aħmar, u Pilatu qalilhom: Arawh, hawn hu l-bniedem. X'inrawh, il-qassisin il-kbar u l-għases bdew jgħidu u jgħidu: Salbu, salbu! Pilatu qalilhom: Ħuduh u salbuh intom, jien ma nsib ebda ħtija fih. Il-Lut weġbuh: Aħna għandna liġi u skont din il-liġi għandu jmut għax għamel lilu nnifsu bin Alla. Meta sema dan, Pilatu aktar beża', reġa' daħal fil-pretorju u qal lil Ġesù: Int mnejn int? Imma Ġesù ma wieġbu xejn. Għalhekk Pilatu qallu: Lili ma tkellimx? Ma tafx li jiena għandi s-seta' neħilsek u għandi s-seta' nsalbek? Ġesù wieġbu: Ma kien ikollok ebda seta' fuqi kieku ma ġietx mogħtija lilek minn fuq. Għalhekk min ta' lili f'idejk għandu ħtija akbar. Minn dak il-ħin il qudiem Pilatu beda jfittex kif jeħilsu, imma l-Lut issuktaw jgħidu u jgħidu: Jekk teħles lil dan tiksirha ma' Ċesari, għax kull min jagħmel lilu nnifsu sultan ikun qiegħed joħodha kontra Ċesari. Meta semagħhom jgħidu dan, Pilatu ġib lil Ġesù barra u qiegħdu fuq sedja għolja fil-post imsejjaħ Litostrotos bil-ludi gabbata. Kien jum it-tħejjija tal-għid għall-ħabta tas-sitt. Pilatu qal lil-Lut: Arawh is-sultan tagħkom. Dawk infexxew jgħidu: Għall-mewt, għall-mewt, salbu. Pilatu qalilhom: Jien se nsallab lis-sultan tagħkom? Imma l-qassisin il-kbar weġbuh: Aħna m'għandniex sultan ħlief lil Ċesari. Fl-aħħar tawulhom f'idejhom biex isalbuh. Ġesù imsallab. U huma ħadu lil Ġesù. Ġesù refa' s-salib u ħareġ lejn il-post imsejjaħ il-qorrija bil-ludi Golgota. Hemm huma salbuh ma' tnejn oħra, wieħed kull naħa, u Ġesù fin-nofs. Pilatu għamel kitba u waħħalha fuq is-salib. Fiha kien hemm miktub: Ġesù ta' Nażaret is-Sultan tal-Lut. Din il-kitba rawa ħafna Lut għax il-post fejn salbu lil Ġesù kien qrib il-belt u l-kitba kienet bil-ludi bil-Latin u bil-Grek. Għalhekk il-qassisin il-kbar tal-Lut marru jgħidu lil Pilatu: Ma kienx imissek tikteb is-Sultan tal-Lut, imma li dan qal jiena is-Sultan tal-Lut. Pilatu wieġeb:
issa li ktibt. Wara li salbu lil Ġesù, is-soldati ħadu l-ilbies tiegħu u qasmuh f'erba' sem lil kull wieħed minnhom u ħadu wkoll it-tunika. Din kienet libsa blaħjata minsuġa biċċa waħda minn fuq s'isfel. Ftehmu bejniethom u qalu ma nqattawhiex iżda nitfgħu x-xorti għaliha u lil min tmiss joħodha. Dan ġara biex isseħħ l-Iskrittura li tgħid ħwejġi qasmu bejniethom u għall-ilbies tiegħi tefgħu x-xorti. U dan ta' bilħaq għamluh is-soldati. Kien hemm wieqfa ħdejn is-salib ta' Ġesù ommu, oħt ommu, Marija ta' Kleofa u Marija ta' Magdala. Mela, kif Ġesù lemaħ lill-ommu u lid-dixxiplu li kien iħobb wieqaf ħdejha, qal lill-ommu Mara, hawn hu ibnek. Imbagħad qal lid-dixxiplu Hawni ommok u minn dak il-ħin id-dixxiplu ħadha għandu. Il-mewt ta' Ġesù. Wara dan, Ġesù billi issa kien jaf li kollox kien mitmum biex isseħħ l-Iskrittura qal għandi l-għaġġ. Kien hemm biqja mimlija bil-ħall, huma xarbu sponża bil-ħall waħluha ma' qasba tal-isopu u resqu ilu lejn ħalqu. Kif Ġesù ħal qal kollox hu mitmum, imbagħad mejjel rasu u rat ruħu. Il-ġenb minfut ta' Ġesù. Billi kien jum it-tħejjija tal-Għid, il-Lut ma ridux li f'jum is-Sibt l-ġisma jibqgħu fuq is-salib għax dak is-Sibt kien jum solenni għalihom. Talbu mela lil Pilatu biex jiksrulhom riġlejhom u jneħħu l-ġisma. Għalhekk ġew is-soldati u kisru r-riġlejn tal-ewwel u tat-tieni wieħed li kienu msalbin miegħu. Iżda meta waslu għal Ġesù billi raw li kien ġa mejjed ma kisrulux riġlejh. Madankollu wieħed mis-soldati nifidlu ġenbu blanza u minnu fih ħareġ demm u ilma. Dan qiegħed jiġdu minn raba jnejh u x-xhieda tiegħu hija minna u jaf li qiegħed jgħid il-verità biex intom ukoll temmnu għax dan ġara biex isseħħ l-Iskrittura li tgħid ebda waħda minn għadmu ma jkissrulu. U hemm ukoll kitba oħra fl-Iskrittura li tgħid huma qatt iħarsu lejn min nifdu. Id-difna ta' Ġesù. Wara dan, Ġuseppi minn Arimatija li kien dixxiplu ta' Ġesù bil-moħbi għax kien jibża mill-Lut, mar u talab lil Pilatu biex jieħu l-ġisem ta' Ġesù. Pilatu ħallih u ġi u ħa il-ġisem tiegħu. Ġie wkoll Nikodemu dak li qabel kien mar għand Ġesù bil-lejl u ġib miegħu taħlita ta' morru sabbara tiżen xi 100 libra. Dawn it-tnejn ħadu l-ġisem ta' Ġesù u kebbuh bil-faxex tal-għażel bil-fwejjaħ kif soltu jagħmlu l-Lut qabel id-difna. Fejn kienu salbu lil Ġesù kien hemm ġnien u f'dan il-ġnien kien hemm qabar ġdid li fih kienu għadhom ma difnu lil ħadd. Hemm qiegħdu lil Ġesù għax kien jum it-tħejjija għall-Lut u għax il-qabar kien fil-qrib. Il-qawmien ta' Ġesù mill-imwiet. Kien l-ewwel jum tal-ġimgħa filgħodu kmieni kif kien għadu d-dlam u Marija ta' Magdala nċiet ħdejn il-qabar u rat il-blata imneħħija mill-qabar. Għalhekk telqet tiġri għand xmum Pietru u għand id-dixxiplu ieħor li kien iħobb Ġesù u qaltilhom qalgħu lilmu lejn mill-qabar u ma nafux fejn qegħduh. Pietru u d-dixxiplu ieħor ħarġu u ġew ħdejn il-qabar. It-tnejn ġrew flimkien imma d-dixxiplu ieħor ħaffef aktar minn Pietru u laħaq qablu ħdejn il-qabar. Tbaxxa u ra il-faxex tal-għażel imqiegħda hemm iżda ma daħalx. Imbagħad wasal warajh xmum Pietru, daħal fil-qabar u ra il-faxex tal-għażel imqiegħda hemm u l-maktur li kien madwar rasu dan ma kienx mal-faxex imma mitwi u mqiegħed f'post talih. Imbagħad id-dixxiplu ieħor li kien wasal l-ewwel ħdejn il-qabar daħal hu wkoll, ra u emmen. Sa dakinhar kienu għadhom ma femux l-Iskrittura li tgħid li kellu jqum mill-imwiet. Imbagħad id-dixxipli reġgħu lura lejn sħabhom. Ġesù jidher lil Marija ta' Magdala.
Iżda Marija baqgħet il-barra mill-qabar tibki. Kif kienet qiegħda tibki dbaxxiet lejn il-qabar u rat żewġ anġli libsin l-abjad bil-qiegħda, wieħed in-naħa tar-ras u l-ieħor in-naħa tar-riġlejn fejn kienu qiegħdu l-ġisem ta' Ġesu. Huma qalula Mara għalfejn qiegħda tibki. Hi wieġbet għax ħadu lil Sidi u ma nafx fejn qegħduh. Kif qalet hekk daret lura u rat lil Ġesu wieqaf, iżda ma ntebħitx li kien Ġesu. Ġesu qalilha Mara għalfejn qiegħda tibki, lil min qiegħda tfittex. Hi ħasbet li kien il-ġardinar u qaltlu Sinjur, jekk ħadtu int minn hawn għidli fejn qiegħdtu u jiena nġibu lura. Ġesu sejħilha Marjam. Hi daret u qaltlu bil-ludi Rabbuni, jiġifieri Mgħallem. Ġesu qalilha la tmissnix għax għadni ma tlajtx għand il-missier, imma mur għand ħuti u għejdilhom li se nitlaq għand missieri u missierkom, Alla tiegħi u Alla tagħkom. Marija ta' Magdala marret għand id-dixxipli u tagħthom l-aħbar, rajt lil mulej u qaltilhom x'qalla. Ġesu jidher lid-dixxipli tiegħu. Dakinhar fil-għaxija fl-ewwel jum tal-ġimgħa, meta d-dixxipli kienu flimkien imbeżża mill-lut bil-bibien magħluqa, ġie Ġesu u qgħad f'nofshom u qalilhom Issliem għalikom. Kif qal hekk urihom idejh u ġenbu. Id-dixxipli ferħu meta raw lil mulej, imbagħad Ġesu tenna jgħidilhom Issliem għalikom. Kif il-missier bat lili hekk jien nibgħat lilkom. Kif qal hekk nefaħ fuqhom u qalilhom ħudu l-Ispirtu Santu. Dawk li taħfrulhom dnubietom ikunu maħfura u dawk li żommuhomlhom ikunu miżmuma. Ġesu u Tumas. Tumas, wieħed mit-tnax jgħidulu t-Tewmi, ma kienx magħhom meta ġie Ġesu. Għalhekk id-dixxipli l-oħra qalulu rajna l-mulej. Iżda hu qalilhom jekk ma narax f'idejh il-marka tal-imsiemer u ma nqiegħdx sebgħi fuq il-marka tal-imsiemer u iedi fuq ġenbu jien ma nemminx. 8 ijiem wara, id-dixxipli reġgħu kienu ġewwa u Tumas magħhom. Il-bibien kienu magħluqa imma Ġesu daħal, qagħad f'nofshom u qalilhom Issliem għalikom. Imbagħad qal lil Tumas ġib sebek hawn u wara jdejja u ressa idek u qiegħda fuq ġenbi, tkunx bniedem bla fidi, iżda emmen. Wieġeb Tumas u qallu mulej tiegħi u Alla tiegħi. Qallu Ġesu emmin ta' xrajtni, ħen jien dawk li ma rawx u emnu. Għalfejn inkiteb dan il-ktieb. Hemm ħafna sinjali oħra li Ġesu għamel quddiem id-dixxipli tiegħu u li mhumiex imniżla f'dan il-ktieb. Iżda dawn inkitbu sabiex intom temnu li Ġesu hu l-Messija li ben ta' Alla u biex bit-twemmin tagħkom ikolkom il-ħajja f'ismu. Ġesu jidher lil 7 dixxipli. Wara dan Ġesu reġa' der lid-dixxipli ħdejn il-baħar ta' Tiberija. Derilhom hekk Xmun Pietru, Tumas li jgħidulu t-Tewmi, Natanjel minn Kana tal-Galilija u Lid Zebedew u 2 oħra mid-dixxipli tiegħu kienu flimkien u Xmun Pietru qalilhom sejjer nistat. Qalulu ħaniġu miegħek aħna wkoll. Marru, rikbu d-dgħajsa u dak il-lejl ma qabdu xejn. Filgħodu mas-sebħ Ġesu kien qiegħed ix-xatt imma d-dixxipli ma kinux jafu li kien Ġesu. Ġesu qalilhom għandkom x'tieklu ħbieb. Le, wieġbuh. Qalilhom wadbu x-xibka n-naħa tal-lemin tad-dgħajsa u ssibu. Dawn wadbu x-xibka u mbagħad ma felħux jiġbduha daqskemm qabdu ħut. Id-dixxiplu li kien iħobb Ġesu qal lil Pietru il-mulej dan. Għalhekk Xmun Pietru kif sema li kien il-mulej xeħed fuq l-libsa ta' fuq għax kien għoddu qeri u ntefa' l-baħar. Id-dixxipli l-oħra billi ma kinux imbeda wisq mill-art imma xi 200 drieħ biss resqu bid-dgħajsa ikaxkru warahom ix-xibka bil-ħut. Kif niżlu l-art raw li kien hemm xi faħam jaqbad bil-ħut fuqu u xi ftit ħobs. Qalilhom Ġesu
Newlu l-hawn xi ħutiet minn dawk li għadkom kemm qbattu. Xmum Pietru tela fid-dajsa u ġibet l-art ix-xibka mimlija b'153 ħuta kbira u minkejja daqshekk ħut ix-xibka ma nqasmitx. Qalilhom Ġesu, ejjew kulu, imma ħadd mid-dixxipli ma s-sogra jistaqsih int min int għax kienu jafu li kien il-mulej. Ġesu resaq, qabad il-ħobbs u newwilulhom u hekk ukoll għamel bil-ħut. Din kienet ġa t-tielet darba li Ġesu der lid-dixxipli wara l-qawmien tiegħu mill-imwiet. Ġesu u Pietru. Wara li kielu xi ħaġa, Ġesu qal lil xmum Pietru, xmum bin Ġwanni, tħobbni int aktar minn dawn? Iva mulej wieġbu, int taf li nħobbok? Qallu, ira l-ħrief tiegħi. Staqsiha t-tieni darba, xmum bin Ġwanni tħobbni int? Iva mulej wieġbu, int taf li nħobbok? Qallu, ira n-naċ tiegħi. Għat-tielet darba staqsih, xmum bin Ġwanni tħobbni? Pietru ħass qafsa ta' qalb għas staqsih għat-tielet darba tħobbni u qallu, mulej, int taf kollox, inti taf li nħobbok? Qallu Ġesu, ira n-naċ tiegħi. Tassew ngħidlek, meta kont żagħżugħ kont titħażżem waħdek u tmur fejn trid, imma meta tixjieħ int tiftaħ idejk u ħaddieħor iħażmek u jieħdok fejn ma tkunx trid. Dan qalu biex ifisser bliema mewta kien sejjer jagħti glorja lill-Alla. Imbagħad Ġesu issokta jgħidlu ejja warajja. Ġesu u d-dixxiplu li kien iħobb. Pietru dar u ra lid-dixxiplu li kien iħobb Ġesu miexi warahom. Dak id-dixxiplu li waqt l-ikla kien imtett fuq sider Ġesu u qallu, mulej, minu li se jittradik? Pietru mela kif ra lil dan qal lil Ġesu, u dan mulej se jsir minnu? Ġesu qallu, int x'inhi affarik jekk jiena rridu jibqa' sa ma niġi? Int imxi warajja. B'hekk ġriet ix-xnija fost l-aħwa li dak id-dixxiplu ma kienx se jmut. Madankollu Ġesu ma qalx li ma kienx se jmut, imma biss jekk irridu jibqa' sa ma niġi, int x'inhi affarik? Ix-xhieda tad-dixxiplu. Dan huwa d-dixxiplu li qiegħed jagħti xhieda għal dan kollu u li kiteb dawn il-ħwejjeġ u aħna nafu li x-xhieda tiegħu hi minna. Iżda hemm ukoll bosta ħwejjeġ oħra li jagħmel Ġesu li kieku wieħed kellu jikteb kollox ħaġa b'ħaġa, naħseb li janqas id-dinja stess ma kienet tesaħħhom il-kotba li kienu jinkitbu.